qabelkom ħallinnikom. Hey! Merħba għal shooter. Għadu għaw. U għaw ħaneqpa. U jek taraw xaħġa interessanti, ibbatunna fuq shooter@danusam.com. Bdejna bit-tajjeb din is-sena għaliex taf dik l-iskema tal-carer at home għall-anzjani fej jibbatu persuna kwalifikata biex jgħinek tħossib lilek innifsek, il-gvern żieda. Eżatt, qabel kienet 8,000 sussidju mant il-gvern issa ġabat 8,500 ġifier għandek 500 euro iktar fil-but! Tajjeb għax dejjem qed ngħinu lill-anzjani tagħna, imma sinjuri xi ħaġa li ma niflaħx inżomma iktar. Eminem se jitturja. Se jagħmel kunċerti mad-dinja kollha. Ser tara int. Ma nafx imma t-tur. Ma tafx għammiel imma jew għax ħabba l-flus. Ma ngħidu li tista'. Tista'. Il-tur ta' Eminem jista' jkun ma tmurx tara, ħaniprova tajjeb, ħaniprova. Jiena li għamilt, inżilta xej fit-toroq Maltin u għawċin u saqsejt jekk jafux għax jiena li Eminem għandu jkun jaf bih kulħadd għax huwa web l-aqwa rappers tad-dinja. Kbir. This looks like some jump for me, so everybody just follow me. Mela jien ġejt hawnhekk il-mosta u ħaniċċekkja kemm in-nies jafu minnu Eminem għax għalija huwa ta' kalibru li laħħaq ma' Michael Jackson, Beatles u daw in-nisek. Ħaniċċekkjaw. Inti taf li ġej Eminem. Min fejn? Inta li ma sena int. Kiena skadu ta' 68. Ta' 68. Look, you know Eminem? No. Oh, come on, hey, Eminem. Guess who's back? Back again. Guess who's back? I don't know. Ija. Ejja! Tmur taraħ kiku jkollok tmur taraħ tmur. Ija. Taf minnu Eminem? Mux kantant. Le, ma nafx taf. Ma joġbokx. Sajna lija kbir, da? Yes. Yes, someone who knows Eminem. Would you pay a ticket to go and watch him? Yes. If it will be here. Thank you. You know you're the only person, so it's Serious? me and you. If you want to go and watch him. U Eminem, taf minnu? Minu? Eminem. Marrox. Ija, kanta lek biċċa. This looks like a job for me, so everybody. Marrox minu. Ma mux taraħ kiku. La. Da għed mill-gbar, ta' tar-rep. Ejja, ma marrox. Eminem. Mux Eminem. U nafejja. U xrajna dil-ġimgħa. Vera, xrajna dil-ġimgħa. Oh, Sanhi! Tax rajt dil-ġimma, kem rajt? Imma rajt dawn iż-żewġ handbags u nixtieq tażilli wieħed. Trid l-opinjoni tiegħi? Mela, l-opinjoni tiegħek għandi bżonn dik astaf kemm importanti. Thank you, mela kieku jien nieħu l-abjad. L-abjad, orrejt. Jien liħor għażilta. Ija bekrit l-opinjoni tiegħek jien għax ma tifhimx. U r-Rumanija daħlu fix-Schengen. Araw minn qasam l-ewwel. Tafu x'kellu fil-bagalja doggy bag u jiċċirkola fuq is-social media bħalissa hawn dawn il-video taż-żewġ Marokkini li ħarbu minn fuq l-ajruplan. Li ma nistax nifhem jiena fej kienu s-soldati u kulħadd għax jiena nuża iċ-cheap flights tal-qammeli. U kif noħroġ biċċa saqajja minn fuq dak il-lajn l-isfar ma lajn tiġi tajjat miegħek. U daw Alla jbierek ħarġu jiġru il-van tal-AFM jgħaddu ma jaqbadhomx. Jiena naħseb li waqt it-training għandna bżonn nindaħlu l-logħba ħarba tiftakruha. Imsomma, San, inti il-full name tiegħek x'inhu? Crisandera Juice. Imma għandek xi middle names? Għandi xi ftit ukoll, ma mhux kulħadd ikollu. Ija, ma mhux daqs dat-tifel għamlulu l-ismijiet kollha tal-Manchester Club United tan-1973 mur kantalu id-diska tal-Happy Birthday, Graham, Stratford, Stepney, Young, James, Buchan, Holton, Graham, Kidd, Morgan, McCarry, Atherson, Moore, McKittrick, happy birthday to you! Ejja nimmaġinaw xi ħadd laburistu jsemmi t-tifel Robert, Ian, Silvio, Ejje, għafejja. Insomma, dak kollox għal dil-ġimgħa. Narawkom. Tajba, dik anka l-Birgu.
għanna Lawrence fismek. Iġvijek tinżel il-pjazza u tajjat Lawrence iduru iktar minn nofsom, għet nejlek jena. Ma dik anka ħazzabbar aħna ġifiri. Jek tajjat Grezzju? Le, jek tajjat. Arem! Għax tant jiġrulna traġedja, għana taħżabbar il-Valkin nizel, xaħat tisuq f'nofs il-monti, ġifiri kif tajjat arem, kħati għabad panikja, għasab li ġej xaħġa, ċaw, nil-taw għada.